Il-Gvern laħaq ftehim ġdid mal-kumpanija British Petroleum għal provvista tal-gas naturali likwifikat l-LNG li jintuża fil-Power Station. Ftehim li skont il-Prim Ministru Robert Abela se jgarantixxi s-sigurtà tal-provvista tal-enerġija sal-aħħar ta' Mejju tas-sena d-dieħla, filwaqt li jżomm prezzijiet kompetittivi fi żmien ta' volatilità kbira fis-swieq internazzjonali. F'kollegament telefoniku fuq One il-ħadd filgħodu Dr. Abela qal li l-Gvern baqa' jaħdem biex jiżgura stabilità u serħan il-moħħ għall-familji u n-negozji Maltin. Spjega li fl-istess waqt se jkomplu għaddejjin proċessi oħra ta' akkwist biex il-pajjiż jibqa' jikseb l-aħjar kundizzjonijiet possibbli. Żied li dan il-ftehim intlaħaq minkejja l-kampanji ta' biża' li fawissu il-pajjiż se jispiċċa mingħajr gass. Il-Prim Ministru qal li dan huwa riżultat ta' tim li qed jieħu deċiżjonijiet u jwettaq mill-ewwel. Qal li l-Kabinett diġà beda jieħu deċiżjonijiet strateġiċi bħalma sar fuq iż-żrinġ, għal kuntrarju tal-Oppożizzjoni li l-Prim Ministru qal li għadha ma ħabbritx ix-shadow cabinet tagħha. L-għada tal-ftuħ tal-Parlament il-Prim Ministru innota kif din id-darba tlaqqaf fl-iqsar żmien mill-elezzjoni ġenerali. Qal li dan sar biex jintbagħat messaġġ ċar li l-Gvern irid iżomm ritmu maġġel ta' ħidma fil-leġislatura fi żmien ta' sfidi internazzjonali. Qal li minkejja dawn l-isfidi il-Gvern jara opportunitajiet ġodda f'diversi setturi u issa qed jifoka biex il-miżuri elettorali jinbidlu f'riżultati konkreti. Fost l-ewwel inizjattivi li se jitresqu semma riforma tal-IVF kif ukoll bidliet fil-proċess tal-appelli tal-ippjanar biex l-iżvilupp ma jkunx jista' jibda qabel ma jiġu deċiżi l-appelli kollha u jinżammu termini ċari biex ma jinħoloqx dewmien bla bżonn. Dr. Abela semma wkoll riformi oħra marbuta mal-ugwaljanza. B'kuntrast il-Prim Ministru qal li ħadd ieħor mhux vera jemmen fl-ugwaljanza u mal-ewwel opportunità wara kif mar lura fuq dan is-suġġett. Irrefera s-summit ta' jumejn tal-Kunsill Ewropew fi Brussell u qal li x-xhur li ġejjin se jkunu kruċjali għan-negozjati dwar il-budget Ewropew. Spjega li Malta trid tkompli taħdem biex tassigura fondi importanti minkejja s-suċċess ekonomiku li kisbet tul is-snin u enfasizza wkoll il-ħidma li qed isir fuq il-politika tal-migrazzjoni biex jibqa' jirbaħ l-interess nazzjonali fil-waqt li jinżamm element ta' umanità. Lejn tmiem l-intervista il-Prim Ministru esprima ottimiżmu dwar ix-xhur li ġejjin, b'mod partikolari għas-settur turistiku. Qal li l-indikazzjonijiet tal-staġun tas-sajf huma pożittivi ħafna, speċjalment wara li bdiet ir-rotta diretta l-ġdida ma' New York bid-Delta Airlines. Żied li issa l-attenzjoni qed iddur fuq l-ewwel budget u l-implementazzjoni tal-manifest elettorali, b'konvinzjoni li l-pajjiż għandu qudiemu xhur importanti li waslu għal titjib fil-kwalità tal-ħajja tal-poplu Malti u Awċi.